Ħadd ma kien hero. Din kienet id-deskrizzjoni tal-ex viċi kap nazzjonalista Mario De Marco dwar il-fazzjoni estremista fil-Partit Nazzjonalista li kienu sejħu lilhom infushom bħala l-Blue Heroes, l-istess grupp ta' deputati li kien jiftaħar bihom Jason Azzopardi. De Marco qal dan fuq il-podcast ta' Niki Karwana waqt li tkellem dwar it-tneħħija ta' Adrian Delija minn kap tal-Partit Nazzjonalista fl-2020. De Marco sostna l-inqasna u nqasna ħafna u ammetta li l-mod kif kien mexa l-grupp parlamentari nazzjonalista dak iż-żmien ma' Adrian Delija ma kien xejn denju u tenna li kien ipprova jkun medjatur bejn il-fazzjonijiet fil-partit. Meta kien hemm il-votijiet kontra xulxin inqasna bil-kbir. Ħanajtina l-ewwel wieħed mea kulpa, jiġifieri għal volja kont għamilt dak kollu li stajt biex nipprova nimmedja bejn iż-żewġ naħat, bejn iż-żewġ fazzjonijiet, eċċetera. Meta kien hemm il-Blue Hero settejtu l-dan hu. Ħadd ma kien hero. Mhux ovvju. Jiġifieri Kienet froġa. Okej, jiġifieri ħadd ma kien hero. Dak iż-żmien ħadd ma kien hero. Jiġifieri issa forsi kulħadd għaref wara. Ir-realtà illi inqasna ħafna bil-kbir mhux biss il-partit, però l-pubbliku hemm barra li jippretendi ħafna ħjar minna. Ta' min ifakkar kif dakinhar il-fazzjoni estremista mmexxija mill-Aqda Repubblika kienet imbuttat lid diversi deputati biex imorru għand il-President tal-pajjiż f'tentattiv li jqaċċtu lil Delija mir-rwol kostituzzjonali tiegħu ta' kap tal-Oppożizzjoni. Episodju ieħor li tkellem fuq Mario De Marco kien meta l-Partit Nazzjonalista astjena fuq iżjed libertajiet ċivili. Sostna li dakinhar u spiċċa mexa mal-linja tal-partit, avolja ma kienx jaqbel magħha u anke hemm iddikjara li ħass li reġgħu naqsu lill-poplu.